Waqt il-Breakfast News ta' wan, Herman Schiavone, l-eks kandidat tal-Partit Nazzjonalista li twaqqaf mill-li kontesta, ftiġi ma' biss l-elezzjoni ġenerali, saħaq li ju kien jafsa minn jannar li għadda li l-Partit Nazjonalista se jkollu jaffarċa telfe elettorali kbira ħafna. Partiklu ktib fjannar illi l-Partit Nazjonalista jirriski għal jitlef it-tini siġu fit-tila t u l-ħames distret, kien propju il-għalix jgħet kont nara. Eħe, s kienu għemjina, saftit s l-u kontin indur id-djar, jad fit-toru, u kontin hoss il-li kien għaw kontra l-partijt. Skjavone għalu koll il-din l-akbar telfa l-partijt nazjonalista sofra mill-indipendenza l-awn kienet riflessjoni ta' numru ta' zbalji li saru matul din l-axħal leġizlatura. Matul l ħamesnin snin saru numru ta' zbalji, biex u għedir sejħelomek, il-li ħakallu effett, fuq rizultat aħħari, ġviri, jekwi ħed irrit janalizza rizultat naħseb ħajsib mux raġunu 1, u tnejju tlieta, maħajsib eluf ta' raġunit il-għalix, on a micro level, ġviri, kellek nis il-li kienu dizappuntati. L-eks kandidat nazjonalista jajtu koll li raġuni uħra għarrebħa kbira kienet il kampanja txezzjonali li meċċa l-qoddim Joseph Muscat. Doktor Muscat, il-neċxilu jibda l-limiċ tal-partijt, ġviri zgur il-partijt laburista, il ruħu u numru ta' nazjonalisti, għallura, tradizjonalment nazjonalisti, għassewo meħa komdi illi jafdaw il-pajis Fidej Joseph Muscat. Għal li l-Partit Nazzjonalista għandu bżon jisma ħafna iktar mill-li jitkellem sabiex jifhem għalfejn ħafna nazzjonalisti tel l-Partit. Rigward il-problemi finanzjarji enormi li għaddej minnom il-Partit Nazjonalista skjavone għalek. Partit li għonet għandu għanna problemi immediati, ġiviri sa' kullħat jaff il-li problemi finanzjarji għibar. U għed jindirizzom b som immediati għem lejxin tal-familji ta' numru ta' familji u għallura da' kandu juhu preċedenza fuq kollox. Hermas Kjafone sosna osnaw li kien kun ħafna ħjar li kiku rapport ta' telfa tal partit nazjonalista ġi publikat għabell l-elezzjoni tal-kap tal partit Rapport li jissa ser jinżam mistur sabiex biex zgur ma jintafax daw l fuq l-eks viċi kap tal partit nazjonalista sajmi buzuttil li mistenni kontest tal-din lu għala kariga fil partit Inti konni preferi il publikat għabel ma sill elezzjoni biex issir l-analizi. Skjavone meskludix u li jista jikontesta l-wahda mil kargi fit mexxija tal-partijt nazjonalista, wara li qal li sapa għbir mil-kunsillira u l attivisti tal-partijt. Iħva, jina li kelli kont-approach biex nikontesta xie kariga, L-ex kandidat nazjonalista tkellem kellem u l-esperienza arsa li jadda minna fil-bidu tal kampanja elettorali, meta l da raġuni t-wqqaf mill-li kontesta l-elezzjoni ġenerali, esperienza li d-deskrivija bħala trauma. Li kienet trauma lija il-fat li ma konċ finalment kandidat. Sedan it-tant diretta għal Raymond Buġeja, negozjant li zvela li ser kontesta l-karga ta' mexxej tal-Partit ta Nazjonalista, skjavu għana għalli u meqbilx illi -il l-Partit jitmexxa minn xaħat li kunġej minn barra.